Kif taf inti l-artist ma jistax jitfa' kollha ġiborza waħda parti teatru għandna ħafna proġetti oħrajn, radju, televiżjoni ma l-iktar dawk li jkunu għall-qalbi ma tat-teatru. Il-minuta tibda issa. Joseph Gallia, direttur artistiku. Joe, kellek karriera twila ħafna inti fit-teatru lokali, però kieku kelli nistaqsik l-ikbar sodisfazzjon f'dawn is-snin kollha x'kien? Hemm diversi proġetti li tawni sodisfazzjon dawn is-snin, speċjalment dawk li huma marbuta mat-teatru sewwa. Imma l-aktar dawk il-proġetti li ħallew impatt fuq artisti li kienu għadhom jibdew. Illi rajt kittieba, atturi, diretturi li kibru matul dawn is-snin. Kemm se naraw drammi f'din l-edizzjoni ta' sketch? Allora, qed nixtieq l-opportunità biex ningrazzja l-dawk kollha sottomettew għax kellna 61 skript, mhux ċajta. Illi minnhom ġew magħżula 7, però hemm xogħol teatrali ieħor illi direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv għażel mill-Cospico Short Play Festival ġib kollox ħajkun hemm 8 xogħlijiet. Huma diversi ħafna, ġifieri huma ġener differenti, għandna żewġ plays ukoll bil-lingwa Ingliża u hemm ukoll taħlita ta' atturi kif qed aktar kmieni apparti atturi li issa huma stabbiliti u li bnew karriera fit-teatru, ma atturi ġodda, hemm awturi ġodda u hemm anke diretturi ġodda din is-sena.